Il-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva ħabbar permezz ta' stqarrija li bata avviż ta' terminazzjoni lil kuntrattur responsabbli mill-proġett tal-ħab reġjonali tas-saħħa f'Raħal Ġdid. Din id-deċiżjoni ttieħdet wara perjodu ta' evalwazzjoni li matulu l-Ministeru flimkien mal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi esploraw kull triq possibbli biex jevitaw dan l-eżitu u fuq kollox id-dewmien biex jitlestew ix-xogħlijiet. Sfortunatament minkejja l-aħjar sforzi u tentattivi repetuti, il-kuntrattur reputatament naqas milli jilħaq l-iskadenzi kritiċi u wassal biex il-proġett kompla jesperjenza dewmien. Minħabba fekk il-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi ħarġet diversi penali skont kif stabbilit mit-termini tal-kuntratt u rekwiżiti legali li ammontaw għal madwar 2 miljun euro waqt li l-Ministeru spiċċa fi proċess ġudizzjarju kontra l-kuntrattur li issa wasal fl-istadju finali tiegħu. Fl-istqarrija ntqal li wara li ġew eżawriti l-għażliet l-oħrajn kollha ġiet determinat li t-terminazzjoni tal-kuntratt bħala l-unika soluzzjoni vijabbli biex jiġi żgurat li l-ħab reġjonali jitlesta u jitwassal lil pubbliku kemm jista' jkun malajr. Intqal kif il-kuntrattur dejjem tħallas dak li hu dovut lilu skont il-kuntratt madankollu il-Ministeru għandu obbligu wkoll li ħares li l-fondi pubbliċi jintużaw fl-aħjar interess tal-poplu. Il-ħab reġjonali li nagħta l-isem għall-eks Ministru għas-Saħħa Ċensu Mowran se jkun qed joffri diversi aspetti tal-kura primarja, inkluż b'emerġenza u se jservi lil madwar 200,000 persuna. Dan kollu sar b'investiment ta' aktar minn 40 miljun euro. F'kummenti lil One News, il-Ministru responsabbli Joe Janabela qal li l-ewwel priorità tibqa' s-saħħa tal-pazjenti bil-Gvern impenjat li jwassal din il-faċilità kruċjali mingħajr aktar dewmien. Dan huwa proġett tas-saħħa, ġifieri il-pazjent għandu jiġi l-ewwel qabel kollox. Jekk kien hemm diversi dati, diversi timelines li l-kuntrattur ma onorax, dan mhuwiex aċċettabbli għalina u kellna paċenzja biżżejjed naħseb. Rajna x'pathways nistgħu nużaw biex nisblukkaw is-sitwazzjoni bil-kelma tajba, imma ovvjament kien hemm penali li l-kuntrattur kien qiegħed jinkerja waħda wara l-oħra, ġifieri qed nitkellmu fuq iktar minn 3,000 euro multa kuljum talli l-proġett kien għadu ma tlestix. Spjega kif issa dawn il-multi ammontaw għal aktar minn 2 miljun euro u għaddej arbitraġġ għal dan il-għam bil-Gvern ma jridx jaħrab minn dak il-proċess fejn lest li jkun onorat, però qed jistennew li l-parti l-oħra tagħmel l-istess. Tenna li jekk kif dawn huma proġetti tas-saħħa mhux se jiġu tollerati xi rikatti. Il-Ministru kompla jgħid li se jaħdem bla għeda biex jiżgura li l-faċilità tkun operattiva mal-ewwel opportunità u b'hekk biex tkun tista' tibda taqdil il-komunità u ttejjeb is-servizzi tal-kura tas-saħħa f'pajjiżna. Semma kif it-tilwima li nqalet fuq dik ta' ċertifikazzjoni tal-binja primarjament ta' compliance li mingħajrhom sptar ma jistax jiġi użat. U għalhekk importanti li tkompli l-ħidma flimkien ma' kuntratturi oħrajn jekk hemm bżonn biex dawn isiru u jkun jista' jopera b'mod sħiħ. Jekk il-kuntratt ħajnala, ovvjament hemm perjodu żgħir ta' tranzizzjoni, aħna tramit l-FMS irridu immexxu ma' subcontractors oħra biex dawn iċ-ċertifikati notjenuhom għal-pazjent, mhux għalina, għal-pazjent u l-ispeċjalisti irriduhom dawn is-servizzi u aħna għalhekk ħadna din id-deċiżjoni determinata.